Malta huwa pajjiż li jippromuovi dijalogu u diskussjoni, iżda dak li ġara bit-twaqqih tal-ajruplan tal-Malaysian Airlines ma jistax jitħalla daqs li kieku ma ġara xejn. Iddikjara dan il-Prim Ministru Joseph Muscat tal-mistoqsijiet ta' One News ftit wara li fuq is-CNN iddikjara li għandhom jihraxu s-sanzjonijiet fil-konfront tar-Russja. Hemm responsabilità ċara mir-Russja dwar li tagħmel il-pressjoni u rridu l-Russja tagħmel il-pressjoni fuq ir-ribelli fl-Ukrajna fuq is-separatisti tuża l-influenza tagħha fuq dawn in-nies. Il-Prim Ministru Muscat għamel referenza għal mod li bih kienu stmati l-katavri u kif ġie trattat il-post fejn seħħet it-traċedja. Meta kien qed jikkummenta minn Glasgow l-Iskozja ma skludix lanqas li dwar dan ikun hemm summit ta' emerġenza. Dan wara li s-suġġett kien diskuss mill-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru għamel ukoll referenza lejn sanzjonijiet li kien hemm fil-passat u sostna li kien hemm minnhom li ħallew ir-riżultati. L-ewwel wieħed ngħid jekk hemm bżonn li jkun hemm sanzjonijiet, jkun hemm is-sanzjonijiet, jiżdiedu s-sanzjonijiet, jiżdiedu l-lista ta' kumpaniji li jkunu blacklisted. Is-sitwazzjoni hemmhekk issa ġiet ma nistgħux id-dinja taħseb li l-Ewropa tagħlaq għajnejha fuq traġedja u mhux traġedja biss fuq attakk bħal dan.